Tyler Camilleri ta' 24 sena nżamm arrestat wara li ġie mixli li ħebba s-sieħba tiegħu u żamma kontra l-volontà tagħha wara li rala messaġġ imħassar minn Facebook. Il-ħadd filgħodu l-qorti fetħet b'urġenza biex tisma' dan il-każ fejn il-prosekuzzjoni mixja mill-Ispettur Audrey Mikallef spjegat kif allegatament il-ġimgħa nqala argument bejn koppja li jinvolvi messaġġ fuq Facebook. Allegatament Camilleri bida jsaqsi li sieħba tiegħu biex turih dan il-messaġġ li kien imħassar. Sa dan it-tant il-mara li isimha ma jistax jixxandar fuq ordni tal-qorti ippruvat tispjegalu li l-messaġġ kien mingħand ħabib tagħha, però qaltu li ma kellhom l-ebda intenzjonijiet ħżiena. Iżda l-affarijiet eskalaw u b'konsegwenza ta' hekk il-mara sofrit ġie ħfief wara li allegatament ġiet imsawta f'wiċċha u f'rasha. Waqt l-argument ir-raġel allegatament sakkara għal ftit sigħat fid-dar tagħhom stess fiż-Żejtun, però l-mara irnexxilha ċempel lill-omma u ġiet għalija. Ftit wara l-mara marret iċ-ċentru tas-saħħa ta' Raħal Ġdid u hemm reġa' tfaċċa Camilleri fejn qalilhom li hu huwa. Dak il-ħin omma meritu u qaltilhom li binta ma kellix ħuta. Camilleri ġie akkużat ukoll li kiser kundizzjonijiet tal-ħelsien mill-arrest u li juri ċedif. L-akkużat wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. Il-prosekuzzjoni oġġezzjonat talba tal-ħelsien mill-arrest wara li spjegat li l-imputat għandu fedina penali kulurita u qalet li ma jistax jiġi fdat. Ġie spjegat ukoll li l-vittma qatt trid tixed. Id-difiża mexxija mill-avukati Franco De Bono u Marion Camilleri spjegat li l-akkużat ukoll sofra diversi feriti ikkawżati minn sikkina waqt l-istess argument mas-sieħba tiegħu. Wara li semet is-sottomissjonijiet il-qorti preseduta mill-Maġistrat Dr. Gianella Camilleri Busuttil ma laqgħetx it-talba l-ħelsien mill-arrest u żammet lil Camilleri arrestat. Madankollu ordnat lill-prosekuzzjoni biex iresqu l-xhieda tagħhom fis-seduta li jmiss.